Hour of Code, avveniment internazzjonali li ttella f'pajjiżna għat-tieni sena konsekuttiva bilan li sa minn età żgħira irawhem l-itfal fid-dinja tal-ipprogrammar. It-teknoloġija li dejjem tevolvi tfisser li s-settur tal-ipprogrammar ukoll dejjem qed jikber. Dwar dan tkellimna ma' James Catania, uffiċjal edukattiv fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol. Bażikament il-coding aħna rridu nfissru biha huwa metodu ta' ħsieb. Kif inti jkollok għandek problema biex issolvija, kif tkisser dik il-problema f'biċċiet żgħar u mbagħad inti tibni mod kif tista' ovvjament issolvi dik il-problema. Din l-attività ilha għaddejja tul din l-aħħar ġimgħa f'diversi skejjel sabiex tqarreb l-itfal lejn din l-industrija permezz ta' diversi attivitajiet, kif qalilna Chris Demikoli mill-kumpanija Microsoft. Jitalmu jagħmlu sequence of events li qed jikkreaw proċedura li l-pupu qed jimxi u jagħmel 4 passi so on and so forth. Dawn huwa l-bażi. U mbagħad minnhom neqilbuhom biex jagħmlu affarijiet iktar attwali fejn qed nużaw affarijiet bħal huma Raspberry Pis, microbits, jew bħalma rajtu hawnhekk bil-frott u s-sensors. Numru ta' tfal sa minn età żgħira jinġibdu lejn dan is-settur hekk kif huma esposti għal għażla tal-logħob diġitali. Fosthom hemm Isaac u Karla. Il-coding veru bbażat fuq ir-robotics ġenerali hekk. U jissu l-Hour of Code jissu event sabiħ. Nipprova l-Minecraft. Logħba. Tipprova tgħidilhom x'jridu jagħmlu. Fost l-għanijiet prinċipali ta' din l-attività hemm li diversi tfal jitħajru jkomplu jistudjaw f'dan il-qasam. L-industrija u Malta bħalissa pereżempju hemm ħafna xogħol available għal Maltin illi sfortunatament il-Maltin mhux qed jimluhom għax m'għandniex biżżejjed human resources fl-IT li qed ikollhom jintlew minn barranin. Fost l-attrazzjonijiet l-iktar li ġibet lajn tan-nies preżenti kien Trevor ir-robot li fi Pjazza San George beda jirrakkonta diversi ġrajiet relatati mal-miliet.